xi qabelkom ħall-nies. Unselmulkom, sinjuri, u nilqakom għal shooter tal-lum jekk issibu xi ħaġa interessanti ibatu inna hawnhekk, speċjalment jekk tarawna fil-ħodu. Fil-ħodu xi ġifieri? Min jarana fil-ħodu, miżigwina fil-ħodu. Fil-ħodu kollhom ġan seħdu jarawna, mixi jagħmlu kieku. Ħafna nies taf x'jagħmlu, l-ewwel immorru mixja kwieni u mbagħad jiġu jarawna u nkellem lilkom nista' fil-ħodu. Ibqgħu għamlu l-mixja ma forsi bidlu l-mod kif timxu. Xi ġifieri? Għamlu il-Chinese walk għax tgħid kemm tajba għal-high-tech. Dak it-taġen, il-kbir li sajjar fih. Walk. Chinese walk. Walk. Mela. U imxi. Imxi 3 minuti normali u 3 minuti ta' wara mixja taġġel. Minn dawk li qdu jgħudu. Issa di tittamel għal 5 darbiet. Allura b'dik in-nofsija biss kuljum tgħid kemm tagħmel ġid lilek innifsek. Tipo, x'tagħmel? Taqla. Mela, issaħħaħ il-qalb. Sewa. Taħraq ix-xaħam. Sewa. Iżżid il-masil. Tajjeb, jgħinek għal moħħok. Jgħin in-nisa bil-menopawza. Għansira bħala kważi għan nitlaq kollox u nintefa' fuq il-mixja bit nofsija. Nofsija kuljum. Dal-Ġappuniżi. Bravi. Isma' qed titkellmu fuq il-Ġappuniżi. Il-Ġappuniżi famuża wkoll għal għal sushi. Għal martial arts. Bravo, u iċ-ċok Alfred qed jaħdem film. Tal-martial arts. U kif fejdu l-ċok? Għalx ċok ġibs. Ġomma kabes meta ngħidlek jump, mhux jgħid dak il-paċoċċo. Alfred. Wow. ċara għalek. Uħallejni, jiena skolla li batu għamandikon. Imma mux inti ta' silom. Jamma da bat li zivjat ħanteħ ċans. Da minu? Tom Cruise. Insomma, jek nikkjan fuq l-istess Tom Cruise, da vera tajjeb, speċjalment għall-action films. Ux tajjeb, pejs Sander qed nagħmel palessa film. U għandi bżonn xi ħadd on top Sander, ja? Imma taħdem film bil-action, martial arts. Martial arts, Sander, imma storja bbassata f'Malta. Għalhekk kurrenti, Oriġinali mela. Ejja, di tiġri fuq il-bridge tal-Marsa, Sander. Astrina, ħana l-uħal 30 ġurnata sħaħ. 30 ġurnata. Allora. Temmen il-nis ħajgergru. Mux ovvja, ħajgergru 30 ġurnata minn fejn l-Australja. Ejma, ma jgergru kamandom bastajna dol films daw. Ejja, ma tittara minn fejn ħajattu kol. Inti żżomm f'moħħok li l-Marsa hija biżi ħafna u taf skemm ħajoffendu. Jaf jimpressjonaw lejli bl-offizi. Taf li l-unika Oscar li għandi u kbir l-Oscar ħanu riju. Għalatu fil-plastik. Ejja, xqat ma. Dak ħattu għal-most offensive director tad-dinja. Proud bih, Isma, għajdina għal-istoria. L-istoria. Mela da, Sander, l-istoria ġiek tiġri fil-Marsa. Kullum kien ikun imwaħħal. Diġa isna għaddejna minna. Kun għamda l-artist Tom Cruise, jismu Bertu. Bertu. Ta' bizlu Sander. Joħroġ mill-karozza u jibda jagħti l-kulħadd joħroġ il-nies mill-biż kienu mbagħad jiġu l-ġustizzja, pulizija kun pum straġi jagħmel da hekk. Kbir, għara kemm għandi bżonn next. Le kollox live ħajkun ta' fih. Live xi ġifieri, ma tgħidilhomx tifilm. Ma ngħidhomx nifilmja live action Sander u taf ħan nifilmjah biex ikun dik tal-actual. Meta? Waqt is-sigma. Ħallik, ciao. Kemmu vizjonarju raġel, kemmu bravu. Ma nistax kif tgħidu bravu jiena. L-ħaġa qatt ma raj filmenti hawn da. Ottini ħaġa tajjeb bravu jiena x'ngħid lin-nies. San Domenico Savio, Forsi San Mini. Insomma, le, San Nint. Eżempju, ħanejnek issa, ħanejnek hekk live tajjeb. Għad kellek il-batteriji imħawdin fis-sens eżempju, waħda li kun taf li użata, titħallatlek ma waħda li mhux. Ħafna. Allora kif tarafhom imbagħad terġa'? Iddaħħalhom xi ħaġa u trek taħdimlek, imma jekk ikollok l-oħra. Tieħed tagħtilha, allura ma tkunx tifreżat imbagħad. Ħanorik, anzi, ħanuri lin-nies. Ġieli ġratilkom li jkollkom ġiex batteriji u ma kunx taf li mill-mimlija u li mill-vojta. Kif tinduna? Waħda. Inti tagħmilha ma' widnejk? Forsi li tqal waħda. Zomma ġdieda fuq it-triq it-tajba. Mela, jekk titlaqa hekk, tara issa jekk titfa' l-oħra minna jekk tlaqta.
ma żżommx għax hija effef. Ħanara. Iġifieri jiena għalija di. Mela jiena qtajt. Inti qtajt. Xi tidni nixtrilek laqtajt. 4 cappuccinos. 4 cappuccinos. Ġitni oli għallum. 4 cappuccinos. Xej, Xej. xej. Ejja 3 mela. Thank you. X'batterija għandek proset, eh? Issa spiċċat li ma.